L-istatut tal-Partit Nazzjonalista jispeċifika b'mod mill-aktar ċar li deputati ċedi dak id-distrett fejn l-inqas ġab voti f'termini perċentwali. Fil-każ tal-kap Alex Borg dan kien se jfisser 13 distrett, imma Borg kellu pressjoni kbira biex il-kandidat Luke Sajt ma jsibx postu fil-Parlament. Biex iwaqqaf lil Luke Sajt, Borg qabad l-uffiċjal tal-partit biex isiblu loophole fl-istatut, ħalli jkun jista' jżomm id-distrett ta' Għawdex. Dan imur għal kollox kontra dak li kien għamlu Dr. Bernard Grech u Dr. Simon Busuttil meta kienu kapijiet. Fl-elezzjoni tal-2017 Simon Busuttil kien ċeda s-siġġu fit-12 distrett għax kien ġab inqas voti minn 11 distrett. Fl-elezzjoni tal-2022 Bernard Grech kien ċeda l-5 distrett u żamm 11. Fl-ebda minn dawn il-każijiet ma kien issemma l-argument li kap ta' partit ma japplikax għalih l-istatut. B'reazzjoni dawk qrib Borg qed jgħidu li dak li sar qed isir biex ikollu ċans jitla' George Vital Sammit, l-awtur tal-programm elettorali nazzjonalista. Imma sorsi mid-dar ċentrali qed jgħidu li r-raġuni vera hija sentiment qawwi fl-establishment kontra Luke Sajt, il-kandidat żagħżugħ meqjus wisq indipendenti u favur l-ambjent. Dan ma riduħx jitla'. Intant, Alex Borg jidher ukoll li mhux se jimxi fuq il-passi ta' Simon Busuttil u ta' Bernard Grech u jċedi l-post tiegħu bħala kap wara t-telfa l-kbira li ġab.